Paul Kassar huwa il-Pulizija tas-sena. F'ċerimonja fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija fil-Furjana ingħata rikonoxximent lil qatt uffiċjali li ddistingwew ruħhom fost ħafna xogħol siewi li jsir mill-Pulizija matul is-sena. Kassar li ilu għal dawn l-aħħar 21 sena fil-Korp serva f'diversi distretti u kien jaħdem anke fl-iskwadra ta' kontradroga. Huwa ngħata l-Premju ta' Pulizija tas-sena wara li f'diversi okkażjonijiet kien strumentali biex isalva l-ħajjiet taċ-ċittadini, inkluż każijiet fejn persuni ppruvaw ineħħu ħajjithom b'idejhom. B'umiltà kbira Kassar magħruf mal-kollegi tiegħu bħala PC 118 stqar magħna s-sodisfazzjon li għatih xogħlu. Sodisfazzjon kbir, toħu pjaċir għax tkun apprezzata x-xogħol li għamilt għalkemm huwa xogħli u tagħmlu għax huwa xogħolok mhux biex tiġi rikonoxxut. Aħna familja kbira tal-Pulizija, qegħdin tim, neħdu ħsieb xulxin u naraw x'nistgħu nagħmlu dejjem għaċ-ċittadin. Il-Kuntistabli Kassar jgħidilna wkoll li hemm persuna partikolari li lilha jiddedika dan il-premju. Nixtieq nedikaw ukoll għall-eks Pulizija, ex PC 393 Morris Laferla li ilu mejjed naqar issa. Trabbejt miegħu, tlajt il-Pulizija li jien bis-saħħa tiegħu u dejjem ikun f'moħħi f'dawn iċ-ċirkostanzi. Waqt din iċ-ċerimonja għad ta' pulizija oħra rċevew rikonoxximent tax-xogħol siewi li wettqu matul is-sena 2015, sena li rat il-Korp involut ferm fit-tisjieħ tas-sigurtà, speċjalment f'avvenimenti kbar bħal Valletta Summit u Ċokim. Fil-fatt li sar kuntistabbli Amy Mosley telet tirċievi plakka kommemorattiva biex f'isem il-Korp kollu tal-Pulizija tingħat grazzi kbira lil dawk kollha li ħadmu qatih matul l-avvenimenti kbar li poġġew lil pajjiżna fiċ-ċentru tal-attenzjoni. Intant f'diskors qasir, il-Ministru tal-Intern Carmelo Abela saħaq kif iż-żmien li ġej se jiżdied l-investiment fuq programmi ta' intelligenza li l-Pulizija dejjem teħtieġ biex tkompli tiġġieled il-kriminalità.